L-istħarriġ regolari li jsir mill-Bank Ċentrali ta' Malta fost l-intrapriżi f'pajjiżna juri b'mod ċar li minkejja l-konflitti fil-Lvant Nofsani, il-maġġoranza tan-negozji qed jistennew titjib fl-attività tagħhom fix-xhur li ġejjin. Anzi waqt l-istħarriġ simili preċedenti kien sab maġġoranza ta' 19% li ddikjaraw li jemmnu li l-attività se titjib, din id-darba dik il-maġġoranza aktar mill-irdoppja tal-42% li hu wkoll l-akbar proporzjon osservat fl-aħħar sentejn. Meta ġew mistoqsin dwar l-impatt tal-gwerra fl-Iran, in-negozji lokali sostnew li s'issa ma kienx hemm effetti sinifikanti fuqhom. Fl-istess ħin operaturi fl-industrija tat-turiżmu f'pajjiżna qalu li huma gawdew minn attività li ma seħħitx f'pajjiżi affettwati mill-konflitti, filwaqt li negozji oħrajn qalu li jantiċipaw li jkun hemm investiment li flok imur fil-Lvant Nofsani jiġi Malta. It-tetib fis-sentiment ekonomiku joħroġ ukoll mir-risposti li taw in-negozji meta mistoqsin jekk hux biħsiebhom jinvestu aktar. Fil-fatt maġġoranza ta' 25% tal-kumpaniji qalu li beħsiebhom jinvestu aktar, żieda fuq 22% li kienu qalu hekk 3 xhur qabel. Imbagħad meta mistoqsin fuq id-domanda għal ħaddiema kien hemm maġġoranza ta' 60% tan-negozji l-akbar li qatt ġiet osservata qalu li jridu jżidu l-ħaddiema ferm iżjed mis-46% tal-aħħar kwart tas-sena li għaddiet. Fl-istess ħin qalu wkoll li jaħsbu li se jżidu l-pagi bejn 4% u 5%. Ta' min jinnota li fl-aħħar 3 xhur kien hemm maġġoranza ta' terz ta' dawk intervistati li sostnew li raw żieda fl-attività tagħhom. L-aktar li marru tajjeb kienu l-operaturi fis-servizzi filwaqt li anke l-fabbriki rrapportaw kundizzjonijiet aħjar. Dawk fis-settur tal-kwienet u kumpaniji ta' kostruzzjoni u l-proprjetà qalu li l-attività tagħhom baqgħet kif kienet fl-aħħar kwart tas-sena li għaddiet.